L-għodwa tajba. Illum, l-Erbgħa 5 ta' Marzu, il-Knisja tagħti bidu għall-40 jum tar-Randan imqaddes. Nilqakom għal din il-quddiesa ta' l-hekk imsejjaħ Ras ir-Randan li jinkludi r-rid ta' tberik u t-tqejjid tal-irmiet. Ser inwasslulkom din il-quddiesa mill-Knisja tas-Salib Imqaddes tal-Kapuċċini ġewwa l-Furjana. Imexxi l-Arċisqof Charles Cicluna. Jikkonċelebra Patri Raymond Bonnici u jgħin fil-quddiesa Fra Antoine Ebeyer. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Iltqajna biex nibdew il-mixja qaddisa tar-Randan din il-Knisja tal-Kapuċċini l-Furjana dedikata lis-Salib Imqaddes. Ejja nitolbu xi mulej jigwidana din il-mixja ta' ħelsien, ta' talb u ta' karità. Nitolbu. Għatina mulej li nibdew bis-sawm imqaddes, it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bl-ilfiq. ċartu qalbkom u mhux ilbieskom. U erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom, għax hu twajjeb u ħanin. Tqil biex jinkorla u kollu tjieba u jisobbih għal-ħażen. Min jaf jerġax jibdilu u jisobbih u jħalli barka warajh, offerta tal-ikel u tax-xorb lill-mulej Alla tagħkom. Doqqu t-tromba f'Sion, ordnaw sawma, sejħu laqam qazza, iġbru l-poplu, qazzu l-ġema, għajtu x-xjuħ, iġbru t-tfal u t-trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu. U l-arusa
mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-altar ħajibku l-qassisin għaddejja tal-mulej. U ħajgħidu, ħenna l-poplu tiegħek mulej, u la tħallix il-wirt tiegħek jaqa' żebblieħ u jiġi fil-sin il-ġnus. L-għala għandu jingħat fost il-popli. Fejn hu Alla tagħhom? U l-mulej ġietu għejra għall-art tiegħu. Għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. O Alla, ħenna lina għax dnibna, flimkien, ħenna lina għax dnibna. Ikollok ħnina minni, o Alla, fit-jubitek, fil-kobor tal-ħnina tijak, ħassar ħtijieti. Aħsinni konni mill-ħtija tijaj, naddafni mid-dnub tijaj, flimkien, o Alla, ħenna lina għax dnibna. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt, u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt, flimkien, Alla ħenna lina għax dnibna. Oħloq fija qalb safja o Alla, u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek, flimkien, o Alla ħenna lina għaliex nibna. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spiritu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek flimkien, o Alla ħenna lina għax nibna. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl l-Apostlu lill-Korintin. Ħuti, aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirċevux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni għentek. Araw, issa hu żmien it-tajjeb. Araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: qisu li l-emil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smawiet. Mela meta tagħmel karità tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġġ ieħor fis-sinagogi u fit-traqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom il-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tagħmel karità idek ix-xellugija, m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel l-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irrodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiġġ ieħor għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'sali pit-toroq biex jidhru quddiem in-nies.
Tassew ngħidilkom li l-las tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa. Għalaq il-bieb warajk u itlob il-missierek li hu fil-moħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħbi irodlok hu. Meta ssumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor. Għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tkun sajjem idlek xarek u waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Hemm kelma li faċilment tiġini fil-bidu ta' kull Randan. Hija kelma bl-Ingliż li forsi da żmien huwa iżjed ta' moda. Il-kelma detox. Huwa proċess li permezz tiegħu jiena nitnaddaf minn dak kollu li huwa tossiku, velenus fil-ħajja tiegħi. Fil-Vanġelu Ġesu insisti li dal proċess mhux neċessarjament xi ħaġa li tidher minn barra jew inkella li ssir għal għajn in-nies. Imma jinsisti li dan il-proċess ta' detox, ta' fejqan, ta' ħelsien minn dak kollu li javvelenani, li huwa tossiku f'ħajti, irid isir fil-kamra ta' ġewwa, fil-qalb tiegħi, fil-ruħ tiegħi, fil-mod kif naħseb u naġixxi. U Ġesu jispjega li dan il-proċess ta' detox li bdejna llum bis-sawma qaddisa ta' Rasi Randan għandu 3 aspetti importanti. Jallimna nħarsu lejn anfusna, lejn il-proxmu u lejn Alla. Aħna il-kol kemm aħna xi darba kellna mmorru għand xi konsulent jew tabib, kwalkien forsi jinsa dak li jagħmel hu lilek jgħidlek dak li għandek bżonn tagħmel. U allura jgħinek biex dak kollu li fil-ħajja tiegħek mhux qed jgħin lil saħħtek tneħħih. U b'xi mod hemm ukoll detox tar-ruħ. Jew neżaminaw lil nfusna, nisimgħu lit-tabib tar-ruħ li hu Ġesu li jsejjaħ lilu nnifsu t-tabib u nippruvaw nitolbu biex hu jsaffi l-qalb u r-ruħ tagħna. Mhux għal għajn in-nies. Il-proċess ta' tisfija permezz tas-sawm mhux kwistjoni biss ta' x'tiekol jew ma tikolx għalkemm huwa dak sinjal estern u qawwi, imma li tinfatam minn dak kollu li hija tikisrek. Li l-qalb tiegħek jagħmilha qalb tal-ġebel minflok qalb tal-laħam. Li jagħmlek persuna kiefra minflok persuna ħanina. Ejjew nitolbu li kif nibdew dan il-proċess ta' detox nitolbu lil mulej ibiddel il-qalb tagħna minn qalb tal-ġebel għal qalb tal-laħam. It-tieni aspett huwa l-proxmu tagħna wara kollox il-karità li nagħmlu ma' minnu fil-bżonn hija espressjoni li aħna qed nippruvaw nissaffew kif inħarsu lejn ħaddieħor. Lejn ir-relazzjonijiet tagħna kemm fl-imħabbiet tagħna kif ukoll fir-relazzjoni fuq ix-xogħol mal-ġirien. X'inhu jikmandana ir-rabja, l-għejra, il-kattiverja anke fuq is-social media? Jew inkella il-modrija, il-ħniena, is-sabar, it-tjieba. Għandna bżonn ukoll detox fir-relazzjoni ta' bejnietna. Il-karità li tieħu ħsieb il-min hu vulnerabbli u fqir huwa sintomi ta' atteġġjament ġdid kif inħares lejn il-proxmu. Imma l-aħwa
Ma ninsewx ir-relazzjonijiet li għandna ma' dawk li iżjed qrib tagħna. X'jiswa li inti jekk ikun hemm maratona tagħti l-eluf, imbagħad min joqgħod miegħek u jgħix miegħek ma tkellmux. Jew dejjem bil-geddum, jew dejjem bir-rabja. Jalla l-karità li nagħmlu tkun sinjal li aħna bdejna proċess ta' detox anke fir-relazzjoni ta' bejnietna. U l-aħħar relazzjoni li fuqha jitkellem Ġesu fil-Vanġelu li jixtieq li tkun ukoll proċess ta' purifikazzjoni huwa l-mod kif aħna nħarsu lejn Alla. Alla li x'inhu xi ħadd li jaqdini meta jkolli bżonn? X'inhu d-detox li għandi bżonn meta naħseb fuq Alla? Forsi għandi idea wisq sempliċi ta' Alla fis-sens li Alla jinsa, jaħfer, jader kollox u kollox jibqa' għaddej. Jew relazzjoni tiegħi ma' Alla hija ta' mħabba imma ta' verità. Kemm sabiħa l-istedina li għamlilna l-Appostu missierna li se nisimgħu wkoll iktar tard f'dan ir-Randan imqaddes, meta jistedinna li nħallu lil Alla iħabbibna miegħu. Alla jixtieq jitħabbeb magħna, Alla huwa mħabba. Imma l-Appostu missierna qed jikkornoxxi li hemm bżonn anke l-parti tagħna. Dan il-proċess tar-Randan huwa mod kif aħna ninfetħu lejn il-ħniena u l-imħabba ta' Alla billi nieħdu ħsieb ta' nfusna, ta' xulxin u nilqgħu bekk il-ħniena li Alla jixtieq jagħtina. Ħuti eżiż bl-umiltà kollha nitolbu lil Alla l-Missier biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqiegħdu fuq rasna b'xhieda ta' ndiema. U Alla, int ħenna lina meta numiljaw ruħna quddiemek u bit-tbattija li nagħmlulek ittaffi il-korla tiegħek għalina. Fin-ħina tiegħek isma' t-talb tagħna. Kun twajjeb magħna mulej u sawwab il-grazzja tal-barka tiegħek fuq dan l-irmiet li aħna għaddejja tiegħek fil-bidu ta' dan ir-Randan sejrin inqiegħdu fuq rasna biex wara li f'dawn il-ġranet qaddisa inkunu ħejjera ruħna u saffejnija mid-dnub. Jistoqilna naslu biex niċċelebraw sewwa il-misteru tal-għajt ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajx u jissaltan għal dejjem ta' dejjem.
Waqt li nġbarna l-lum fid-dar ta' Alla ejjew nisimgħu il-leħen tal-mulej li seħilna biex niġġeddu fi ħsibijietna u f'emilna kollu. Iqaf mulej mal-Knisja mqadsa tiegħek, hija wissejjaħ il-kulħadd tal-indima u għall-ħbiberija mill-ġdid miegħek nitolbu. Hu fi ħsiebek il-Papa Franġisku mulej u l-morda kollha. Iqaf magħhom bil-qawwa tal-fejqan tiegħek, agħtihom is-sabar fil-mard u għamel li sseħħ fihom ir-rieda mqadsa tiegħek nitolbu. Irresqulek mulej id-dinja kollha b'talba speċjali għall paċi, speċjalment fejn għaddejja l-gwerra bħalissa. Rattab l-moħħ u l-qalb ta' min huwa responsabbli ħalli jħabbrek għal waqfin tal-gwerra u għal paċi dejjima nitolbu. Fit-tjiba tiegħek mulej nissel fina ħeġġa t-talb u għall-imejjel ta' karità biex dan imqaddes ikun għalina jiem ta' salvazzjoni u konverżjoni sinċira nitolbu. Fiskiet tal-qalb nżidu talba personali tagħna lil mulej li qed jismana. Mulej Missier Qaddis infaħruk illi tajtna dan iż-żmien tajjeb ta' salvazzjoni. Imlina bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex nikkonvertu lejk bis-serjetà u b'sinċerità sħiħa. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. B'solennità kbira mulej sejrin nofrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-Randan. Nitolbuk li b'emil tandima u imħabba inrasnu fina l-ġibdiet ħżina u nitnatfu minn dnubietna ħalli nitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna, intrażżan fina drawwiet ħżiena, terfanna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Bil-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet
ma' serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Tiegħek mulej, inxandru bil-feħl għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apposti, ma' San Franġisku u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Paċi miegħek provinċjal, grazzi. Paċi miegħek Fadereju, grazzi. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni miħtijieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifejja. Nadurawk o Ġesu nberkuk, nitolbu. Għamel mulej l-sagrament li rċivejna ikun ta' għajnuna lina biex is-sawn tagħna ikun jogħġbok u jiswilna għal fejqan ta' ruħna bi Kristu Sidna. Nixtieq nissuġġerilkom li f'dawn il-jiem li fihom qegħdin insegwu l-Dusija tiegħu l-Papa fl-isptar, kull min jista' jieħu sehem fir-Rużarju li qed jiġi mxandar mill-Vatikan kull jum fid-9 ta' filgħaxija, xandiera diretta fuq Sat 2000 jew Sat 2000, jew inkella fuq pjattaformi oħra ta' xandir. Aħna nkomplu nitolbu għall-Dusija tiegħu il-Papa. Infakkarkom li llum huwa jum solenni ta' sawm u anke ta' astinenza, jiġifieri ma niklux laħam.
Ovvjament hawn min jieħu l-laħam huwa penitenza. Imma tajjeb li llum u fil-ġimgħa l-kbira dan il-ġest ta' ċaħda ngħixuh mhux b'mod negattiv, imma dak l-ispirtu ta' detox li aħna ninħelsu minn dak kollu li f'ħajjitna qed jabbina u hekk nippreparaw b'ferħ u b'entużjażmu għat-tiġdid ta' ruħna u tal-Knisja fl-Għid il-Kbir. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-Provinċjal, lil ħutna l-Patrijiet Kapuċini li laqgħuna hawnhekk. Din hija Knisja ġubilari, tradizzjonalment marbuta mas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni tal-qrar u tkun ħaġa sabiħa li dan ir-Randan inżuru din il-Knisja u anke nakkwistaw l-indulġenza il-ħnina kbira tal-ġublew tat-tama. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa fil-bidu tar-Randan imqaddes. Il-Papa Franġisku fil-messaġġ għal dan ir-Randan moni bil-grazzja tas-sena tal-Ġublew iħeġġiġna nimxu flimkien fit-tama billi b'mod prattiku inħarsu ftit lejn anfusna u naraw kif qed ngħixu ħajjitna. Naraw u nistaqsu lilna nfusna kif qed inġibu ruħna man-nies ta' madwarna. Jekk nisimgħuhomx, jekk nikkoperawx magħhom, kemm tassew ngħinuhom iħossuhom parti mill-komunità tagħna. Jekk fuq kollox aħniex kapaċi nirreżistu milli naħsbu fil-bżonnijiet tagħna biss. Nistednukom ukoll inkomplu nżommu lil Papa Franġisku fit-talb tagħna f'dan il-mument diffiċli. O Verġni Marija, Omm it-tama, idħol għalina u akkumpanjana tul il-mixja ta' dan ir-Randan. Grazzi tal-li naqattu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.